Kull jum mit-tnejn sal-ħadd inaqdu magħna ċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa fid-9:30 ta' filgħodu fuq TVM. Post il-ġimgħa it-talba tar-Rużarju tkompli online fuq knisja.mt. Il-lodwa tajba, nilqakom għal-Quddiesa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. B'isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-Quddiesa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Inti t-triq li twassalna ant il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bja ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ħani li tista' kollox, fit-tiba tiegħek bijat minna kolawċ biex inkunu ħielsa fir-ruħ u l-ġisem u naqduk bla xkil ta' xejn. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bidu mill-littra ta' San Pawlu Apostlu lil Titu. Jiena Pawlu, għaddej ta' Alla, u apostlu ta' Ġesu Kristu biex immexxi l-maħturin ta' Alla fil-fidi u wassalhom għat-tarif tal-verità li twassal għat-tieba bit-tama tal-ħajja ta' dejjem. Alla li ma jikdibx, weddilna sa minn qabel iż-żminijiet u meta wasal il-waqt irrevelajjina bil-kelma tiegħu permezz tal-predikazzjoni li kienet fdata lili skont l-ordni ta' Alla is-Salvatur tagħna. Qiegħed nikteb lil Titu, ibni veru fil-fidi tagħna lkoll, lilu grazzja u slim mingħand Alla l-Missier u mingħand Kristu Ġesu, is-Salvatur tagħna. Għalhekk jiena ħallejtek fi Kreta biex tqassam kollox bl-ordni u biex taħtar presbiteri f'kull belt skont mord ngħidlek. Kull min ikun maħtur m'għandu jkollu xejn x'wieħed jgħid fih. Ikun raġel ta' mara waħda u jkollu wlied jemnu bla ma ħadd jista' jixlihom b'imġieba żjinja jew bla rażan. L-Isqof bħala amministratur ta' Alla għandu jkun bniedem li ħadd ma jista' jgħid xejn fih u m'għandux ikun mimli bih innifsu. Ma jinkurlax malajr u ma jkunx mogħti għax-xorb, ma jkunx ġellied jew rejb, imma jkun bniedem li jilqa' l-barranin, iħobb it-tajjeb, meqjus, ġust, qaddis, irżin, bniedem li jżomm sħiħ mal-kelma ta' min jemmina biex ikun jista' jqawwi l-qalb tal-oħrajn bid-dottrina sħiħa u jeleb lil min imeri. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lil Alla. Għas-salm ngħidu flimkien dawn n-nisel ta' dawk li jfittxu l-wiċċek mulej. Flimkien dan n-nisel ta' dawk li jfittxu l-wiċċek mulej. Tal-mulej l-art u kull ma fija, id-dinja u kull ma jgħix fija,
Għaxu fuq l-ibħra waqqafa fuq ix-xmajjar fis-sod qiegħda. Flimkien dawn n-nisel ta' dawk li jfittxu l-wiċċek mulej. Min jista' jitla fuq l-għolja tal-mulej? Min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu? Min għandu jdejh indaf u qalbu safja? Min ma jagħtix ruħu għal fruha? Flimkien dawn n-nisel ta' dawk li jfittxu l-wiċċek mulej. Dan ikollu barka mingħand il-mulej u l-ħlas li ħaqqu minn Alla is-Salvatur tiegħu. Dawn n-nisel ta' dak li fitxuh li fitxu l-wiċċek Alla ta' Ġakob. Flimkien dawn n-nisel ta' dawk li fitxu l-wiċċek mulej. Intom għandkom tiddu fid-dinja bħal kwiekeb u żommu sħiħ il-kelma tal-ħajja. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu ma jistax ikun li ma jingħatawx skandli, imma ħażin għalih min ikun ħtija tagħhom. Ikun aktar jaqbillu jekk jorbtulu ma' għonqu ġebla ta' tħin u jitfgħuh il-baħar milli jagħti skandlu lil wieħed minn dawn ix-xkejknin. Għodu attenti. Jekk huk jaqaf xi dnub widbu u jekk jindem aħfirlu u jekk jonqsok 7 darbiet f'ġurnata u jdur lejk 7 darbiet u jgħidlek jisob bija, aħfirlu. L-apostli qalu lill-mulej kattar fina l-fidi u ġibhom il-mulej kieku kellkom fidi mqardaq żerrija tal-mustarda kontu tgħidu l-din is-siġra tat-tut inqala' u mhux tħawel fil-baħar u hi kienet tisfa' minnkom. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Il-Malti ngħidu fuq 3 toqgħod il-borma u f'din is-silta qasira illum mill-Evanġelju skont San Luqa Ġesu jkellimna fuq 3 punti importanti għal ħajja tagħna. L-ewwel nett fuq l-iskandli u jgħid bi kliem ibes ħafna ħażin għalih min jagħti skandlu. Nafu li Ġesu fl-Evanġelu l-iktar kliem ibes kien fuq l-ipokresija u fuq l-iskandlu, min jagħti skandlu. U hawnhekk jgħid ikun aktar jaqbillu jorbtulu ma' u ġebla ta' tħin u jitfgħuh il-baħar. Milli jagħti skandlu, fi qed jgħid Ġesu bi kliem ibes aħjar jisparixxi għax jekk jorbtulu ġebla ta' tħin il-baħar ma tarax iżjed. Aħjar jisparixxi. X'jiġifieri meta jgħid skandlu? Għax skandlu hija kelma ġejja mill-Grieg illi tfisser ostaklu. Inti miexi u minħabba ostaklu taqa' tispiċċa mal-art. Dak huwa is-sens ta' skandlu. Skandlu huwa tfixkil. U għalhekk Ġesu jridna noqogħdu attenti li aħna ma nkunux ta' tfixkil għall-oħrajn. U speċjalment isemmi wieħed minn dawn iċ-ċkejknin il għaliex iż-żgħar meta jħassu lejn il-kbar jixorbu dak li jagħmlu, dak li jgħidu l-kbar, u għalhekk iktar importanti ma' minnu żgħir li aħna noqogħdu attenti ma nkunux ta' tfixkil għal ħajjithom. Għax b'dak li ngħidu u b'dak li nagħmlu nistgħu nagħmlu ħafna ġid, nkunu ta' ġid u jista' jkun ta' ħsara. Imbagħad Ġesu jgħid ukoll xi ħaġa li tiswa ħafna fir-relazzjonijiet ma' xulxin, jgħid l-ewwel li aħna għandna nikkorreġu l-ewwel naturalment il-min jagħmel dak li hu ħażin.
Imbagħad li għandna naħfru. Sa tnejn mhumiex faċli il għaliex li inti tagħmel korrezzjoni diġà hija diffiċli u hemm mod u mod kif aħna anke nkellmu li min ikun żbalja. Ma Ġesu ma jridniex nibqgħu indifferenti quddiem dak li huwa ħażin. Isu kollox jgħaddi. Ma jridx hekk. U jridna wkoll naħfru li iktar diffiċli. Il għaliex hawn jgħid mhux taħfer darba, imma anki 7 darbiet, 7 li tfisser jiġifieri dejjem. U nafu kemm hija diffiċli li naħfru, speċjalment meta nkunu weġġajna b'xi azzjoni u b'xi kelma ta' xi ħadd u din qiesha tibqa' ġewwa. Għalhekk Ġesu jridna nagħmlu dan l-isforz bl-għajnuna tiegħu li naħfru, imma rridu niftakru xi ħaġa importanti. Il-maħfra hija għażla. Il-maħfra marbuta mar-rieda. Mhux għax tħoss xi ħaġa jiġifieri ma ħfirtx. Inti tista' tħoss minn ġewwa weġa', tħoss sentimenti koroħ. Imma inti tgħid minkejja dak li qegħdin ħoss jien irrid naħfer. Ma rridx nagħmel ħsara lil ħadd ieħor, irrid naħfer, irrid anzi nitlob għal min għamilli ħsara. Dik hija rrieda illi tmur kontra kultant anke dak li nħossu fina. Ma l-maħfra hija tant importanti għalina għall-ħajja tagħna bħala nsara. Ma Ġesu isemmi ħaġa oħra fl-Evanġelju b'risposta dik it-talba hekk sabiħa tad-dixxipli tiegħu kattar fina l-fidi. U Ġesu jgħidilhom anke fidi ċkejkna bħal żirgħa tal-mustarda kapaċi tagħmel ħafna ġid u ġġib bidla. Il-fidi hija li aħna inserħu nintelqu f'idejn Alla, inserħu fuq il-kelma tiegħu. Nabdaw fih li huwa jħobbna li jixtieqna l-ġid li jaf aħjar minna dak li hu tal-akbar ġid għalina. Fidi hija don tiegħu li Alla jitfa' f'qalbna wkoll li qiegħed f'qalbna imma li aħna rridu naċċettawha u nħalluha tagħmel eruq fina ħalli nistgħu ngħixu tassew f'din l-imħabba ta' Alla li aħna inserħu fuqu u fuq il-kelma tiegħu b'dik il-fiduċja sħiħa. Nafu li dan li qed jgħid Ġesu llum mhuwiex faċli imma huwa tal-akbar ġid għalina. U għalhekk illum tajjeb illi nitolbuh b'din it-talba tad-dixxipli kattar fina l-fidi. U nitolbuh biex fir-relazzjonijiet ma' xulxin l-ewwel nett qatt ma nkunu ta' tfixkil ta' skandlu għall-oħrajn. Imbagħad li narfu wkoll naħfru minn qalbna kif għallimna u kif urinaw. Issa it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli ix-xandar l-Evanġelu tiegħek il-ġnus kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej bi kliem li qalulek id-dixxipli kattar fina il-fidi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Jiena mulej biex aħna jkun dejjem qalb li tħobb, li tħenn, li taħfer. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-istarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbuk għal dawk li għaddejjin ukoll minn tbatija kbira fil-mard tagħhom. U nixtieq nitlob ukoll għall-persuna li proprju llum ħadd tagħmel operazzjoni biex inti tkun magħha tagħtiha l-għajnuna kollha li teħtieġ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem inħarsu u nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha. Mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej.
Tolbuk mulej biex aħna nkunu strumenti tal-paċi tiegħek, tolbu koll għal dawk il-pajjiżi bħall-Ukrajina li qegħdin ibatu minħabba il-violenza u l-mibeda u nitolbuk għal paċi fid-dinja nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar jiem, biex inti tilqaħħom fi ħdanek u tagħti il-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna għat-talb li qed nagħmlulek illum u somna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħares bis-slim mulej lejn is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek biex naqilgħu btieba qaddisa l-frott tal-passjoni ta' ibnek li qegħdin inġeddu f'dan is-sagrament bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xira tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għax hekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Amen. Għalhekk nissibu maqtajja tal-anġli u ffer kbir infaħru kuntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismew tonart mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewiet, imbierek ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-għoli ta' smewiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sienata biex mir-rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam. Tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li xeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġosepp, mal-Apostoli l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltanatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna tubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, wara daħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u l-għaqda li jien trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Qarbina ta' xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment.
ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu, inroddu lek ħajr mulejja tqarbina mqazza li bija saħħaħtna, bħalma mlejtna b'din il-qawwa tas-sema, hekk ukoll fit-tieba tiegħek agħtina l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex tibqa' fina sal-aħħar il-grazzja ta' ħajja sinċira bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missier, tal-Eben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ħlisenna weqaf magħna. Glorja għall-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, ħallisna minn nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru minn tal-ferħ. Meta l-Anġlu Gabriel ħabbar is-Sittna Marija u qal li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smawi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħida fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, bekk int fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, bekk int fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, bekk int fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, bekk int fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, bekent fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, bekent fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, bekent fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, bekent fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, bekent fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, bekent fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja għal-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubitna, aħlisna min-nar tal-infern. Ħul ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru minn tal-ferħ, meta sitna Marija marret iżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikollu trid int kif is-sema jgħda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, bekent fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, bekent fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, bekent fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, bekent fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, bekent fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, bekent fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, bekent fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, bekent fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, bekent fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, bekent fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja għal-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubitna, aħlisna min-nar tal-infern. Ħul ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru minn tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikollu trid int kif is-sema jgħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina,
u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru minn tal-ferħ. Meta Sittna Marija u San Giuseppe ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja għal Missier li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-irweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misterju minn tal-ferħ. Meta Sidna Marija u San Giuseppe tilfu lil bidhom Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja għal Missier li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-irweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Salve Reġina. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajjaħ l-ewwa u tamatana. Slim għalik li l-ek inajtu, għalix aħna t-turufnati u li teva. Li l-ek nitnedu, aħna li nibku nolfu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tana, dawallejna dawk lajnejn tieku tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament li l-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, oħanina, opija, oħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema u l-intenzjoni tal-Papa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja għal Missier li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jisruma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina.
Imqazza Marija, itlob għalina. imqazza Alla, Itlob għalina. imqazza 17 bejbiet, Itlob għalina. Om ta' Kristu, Itlob għalina. Om il-Knisja, Itlob għalina. Om il-ħnina, Itlob għalina. Om tal-Grazzja talla, Itlob għalina. Om muxebba, Itlob għalina. Om it-tama, Itlob għalina. Om li żjed safja, Itlob għalina. Om li żjed nadifa, Itlob għalina. Om bla teba, Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba, Itlob għalina. Om tal-aġeb, Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna, Itlob għalina. Om ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok għaqal, Itlob għalina. xebba li tisħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tisħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera ta' qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' laqbta ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midimbin, Itlob għalina. faraċ tal-migranti, Itlob għalina. faraċ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minar l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rosarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ħenna lina itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk illi ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u li bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Sa Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, idfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra illi jiġġerrew fil-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija tqiet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja u l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Torroccu, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna, Itolbu l-Alla għalina. għalina. Nitolbu.
Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisa u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierka kbirhom Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbierek San Giuseppe Parus Kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.